Tliet ġimgħat oħra se jitla s-siparju fuq edizzjoni oħra tan-Notte Bjanka lejl imdawwal, l-avveniment annwali li jattira eluf ta' familji Maltin u Għawċin lejn il-Belt Valletta fejn il-ħajja tibqa' għaddejja tul il-lejl kollu. Waqt it-tnedija tal-programm għal din is-sena fl-Università l-Antika fil-Belt Valletta tħabbar li l-edizzjoni ta' din is-sena se ssir is-Sibt 5 ta' Ottubru u se tinkludi l fuq minn 50 attività mxerdin mat-toroq tal-kapitali. B'kollox l-attività se tinvolvi mal-250 artist lokali u internazzjonali tal-ogħla livell. Din il-lejla maġika tant mistennija se tagħti wkoll priorità lil diversi produzzjonijiet lokali li se jagħmlu l-maġġoranza tal-avvenimenti preżentati fil-programm. Daw kollha li jiddeċiedu jgħixu din l-esperjenza se jerġgħu jkunu gwidati bir-rotot u l-attrazzjonijiet li jagħmluha iżjed faċli għal min ikun qed ifittex l-aktar affarijiet li interessaw lilu u bekk jippjana il-lejla aħjar. Id-direttur artistiku tan-Notte Bjanka Antoine Farrugia spjega l-viżjoni għall-programm ta' din is-sena fejn qal li waħda mill-prijoritajiet tibqa' dik li jkun hemm varjetà li tolqot ħafna gosti u dejjem xi ħaġa għall-familja kollha. Programm ieħor versatili ħafna biex nilħu l-gosti għal kulħadd, ovvjament mit-tfal, għaż-żgħażagħ, adulti, dawk l-adulti wkoll li ma tantx jieħdu skandlu, hemm ir-Rotta l-Ħamra fejn se nkunu qed nesperjenzaw 3 proġetti matul il-lejl. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici enfasizza fuq l-isforz kbir biex ikun hemm tal-varjetà għall-etajiet kollha u biżjed valur lill-kultura f'pajjiżna. Għat-tnedija tan-Notte Bjanka kienu preżenti wkoll iċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta Aaron Zara u Franz Aġus rispettivament.